Il-Gvern Malti ppubblika d-deċiżjoni finali tal-arbitraġġ tal-Kamra tal-Kummerċ Internazzjonali ta' Malta kontra Stewart Healthcare kif wiegħed il-Prim Ministru Robert Abela ftit tal-jemilu. Il-pubblikazzjoni saret wara press briefing informali għal ġurnalisti fil-Berġa ta' Kastilja immexxija mill-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard flimkien ma' tim legali lokali li rappreżenta lill-Istat Malti fil-proċeduri ta' arbitraġġ internazzjonali. F'din il-press briefing ingħatat spjegazzjoni dettaljata tal-proċess u l-kontenut tad-deċiżjoni voluminuża li issa ippubblika għal konsum ta' kulħadd. Din id-deċiżjoni tikkonferma darba għal dejjem li l-Gvern ta' Malta bl-appoġġ ta' tim legali irnexxielu jiddefendi b'suċċess l-interessi tal-Istat Malti fil-proċeduri ta' arbitraġġ. Dan wara li l-Qrati Maltin iddikjaraw il-konċessjoni bħala nulla mill-bidunet. Fil-fatt is-sentenza tal-Qrati Maltin ta' Delija ġala darba waslet ta' tħassir tal-kuntratti għalqet il-bieb għal talbiet ta' kumpens inkluż minna bħala Stat Malti. Bekk l-ICC proċediet li ġib il-partit fl-istat oriġinali tagħhom qabel ġie iffirmat il-kuntratt. Fid-deċiżjoni tiegħu it-Tribunal sostna li ma sab l-ebda tip ta' frodi. Fil-fatt jirimarka li m'hemmx kontroversja li transazzjonijiet ġew revokati mhux minħabba frodi jew vjolenza. Fil-fatt it-Tribunal irrikonoxxa dak li qalet il-Qorti tal-Appell fil-każ Delija fejn sabet li Stewart kien aġixxa in bona fede meta daħal fil-konċessjoni. It-Tribunal ikkonferma wkoll li l-intervent tal-Gvern fl-isptarijiet ma kienx jikser il-liġi. Imkien ma tissema lanqas is-somma ta' 400 miljun euro li fuq qabena kampanja giddiba l-Partit Nazzjonalista għal numru ta' snin u allega li Stewart kienet serqet li l-Gvern Malti din is-somma kbira mingħajr ma l-Istat ħaxejn lura tagħha. Ġie spjegat b'mod ċar ukoll li tribunal wasal l-konklużjoni li l-Gvern ma kienx qed iħallas lil Stewart biex itejjeb jew jiżviluppa l-isptarijiet imma biex jipprovdi servizzi tas-saħħa fl-isptarijiet taħt il-Health Services Delivery Agreement. Fl-aħħar it-Tribunal ikkonkluda li l-Gvern kien irċieva benefiċċju nett ta' 4.8 miljun euro u għalhekk ordan li l-Gvern iħallas dan l-ammont lil Stewart bħala restituzzjoni u mhux kumpens. Ma dan it-Tribunal ċaħad it-talba ta' Stewart Healthcare għal kumpens ta' 148 miljun euro waqt li ordna lil kull naħa biex iġorru l-ispejjeż tiegħu. Fil-waqt li Stewart għandha tħallas lill-Gvern Malti l-ispejjeż legali li saru waqt l-arbitraġġ ta' emerġenza. Sa dan it-tant id-deċiżjoni turi wkoll li l-Gvern aċċetta li jmur għall-arbitraġġ internazzjonali għax kien marbut kontrattwalment biex jissottometti kull tilwima li tqum mis-Services Concession Agreement, il-Health Services Delivery Agreement u Labour Supply Agreement ma' Stewart għall-arbitraġġ.